Kif svelat il-paġna ta' Netnew start bil-lejl, ħames immigranti oħra rnexxilhom jaħarbu miċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi, il-kas seħħ ħabta tal-10 nofs ta' filgħaxija, meta l-immigranti qataw ix-xibka tal-beriks ta' Ħalsafi u ħarbu minn dik in-naħa wara li qataw id-dawl. Il-pulizija ddejjem bit-tfittxijiet għal dawn l-immigranti u sa issa ħadd ta' Duman stab. Dan il-kas seħħ iżgħad ġimgħa wara li grupp ieħor ta' 10 immigranti ħarbu mill-istess ċentru. Għalkemm rapporti oħra kienu indikaw illi n-numri setgħu kienu sa ħansitra akbar u dawn ħarbu kollha minn blok B tal-istess ċentru f'Ħalsafi. Minnhom kienu nstabu 5. Aktar minn din il-ġimgħa l-Gvern ħabbar illi se joħroġ sejħa ta' espressjoni ta' interess għal bastiment bil-għan illi fuqu jinżammu immigranti fi kwarantina. Il-Gvern kien fetaħ ukoll klinika f'Ħalfar immexxija minn Red Cross. Fl-ewwel 7 xhur tas-sena diġà daħlu Malta il-fuq minn 1800 immigrant.